U l-lum zewaqnijom ferm il-misidna tagħna u l-aħħar misiden li għandna magħna illum huwa il-kollega tagħna tiegħi, ngħidu hekk, ħabib kbir tagħkom speċjalment intom li ssegwu One Radio żgur illi issegwu l-programmi tiegħu bħal programmi pereżempju taħt l-umbrella u programmi oħra, però huwa jipproduċi l-programmi u apparti minn hekk għalkemm ma tkunx qegħdin tisimgħu nista' nassigurakom li qatta ħafna sigħat twal jipproduċi u lesti riklami, jingles u affarijiet oħra. Qed nirreferi għal kollega tagħna Renato Vella, kif inti Renato? Nsellim lilek Marisa. Nsellim il-telespettaturi kollha. Ekku, fil-fatt waqaft għax kont għadni għaddej sal-aħħar. Waqftit u ġejt naqas aħdej, grazzi tal-isterina lilek u ovvjament il-fejbien daw kollha li huma għaddejjin bil-programm bħalissa komplimenti u li żamm kumpanija li telespettaturi matul dan is-sajf kollu. Ekku, forsi Renato tisimgħu ftit sigħat fil-ġimgħa, ma kif għattilkom Renato jkun hawn minn filgħodu sa tard filgħaxija għaddej fuq ix-xogħol tar-radju tajjeb illi tajjeb ngħidilkom illi ħafna mix-xogħol isir back office u għalhekk ikonna persuni li jkunu qegħdin jaħdmu. Mela Renato, ftit jafu li inti bdejt il-karriera tiegħek bħala kantant, kont għadek żgħir, nsellu għal-mami tiegħek, li naf kemm kienet waħda mill-persuni li dejjem saqet fuqek u li introduċi vera. Ma nafx ma milx meta kont żgħir ġek il-verità l-kant u mbagħad jisni bqajt għaddej. Però kont immur nitgħallem il-maġija, kont bdejt indoq mal-banda ta' San Ġorġ ta' Bolmla, kont immur nitgħallem is-sfin. Emmek taxxiex kont li besisek Remi emmek? Ta' Remi għax kienet li bisni wkoll xi kostumi tal-karnival, emmu konna nieħdu sem anki jienu waħti fil-fatt anki waħti. Ekku, ġażjien ukoll. Emmek wieħed mir-ritratti dak għandi storja miegħu illa għaliex emmek kont li besta Remi. U kelli kelb ta' Vera, dik kienet kompetizzjoni, jidilli kienet waħda mill-kompetizzjonijiet li kienet torganizza Deġi għal min jafa, ovvjament il-lumma dixmana, kienet il-belt. U kelli kelb ta' Vera u dan il-kelb ta' Vera ma rriċjot fis-sala. Allura kienna naraw x'namlu sibna dan it-toj. U ġi flok il-kelb, ħadlu flok il-kelb ta' Vera. Darbora konna nselfuk naqra l-luna. Ma kienx se tkun ta' Vera. Ekku, hawnhekk ritratt. Ritratt li sibt propju dal-aħħar. Nara dik il-karozza. Dik Anglea, Ford Anglea. In-nannu tiegħi dak jiena fuq kelli xahar kollu nokli hekk u naqra bjon dak iż-żmien u d-dari tiegħi it-tnejn m'għadhom x'magħna llum il-ġurnata sabitu waħti dar ritratt u vera hekk ġabli nostalġija. Il-Kalkara hemm fil-fatt kellu ħanut in-nannu hemmhekk ħafna jafuh u konna nqattaw ħafna ħinijiet insomma anki jiena kont imur ħafna nanna dak il-post fil-fatt jiġi eżatt wara anzi faċċata tal-belt, ġifri minn dik il-gallerija li hemm fuqna kont tara l-belt tista' timmaġina xi żbuħija hemm u kien hemm insomma. Inti kont nera tħobba kollha, però mbagħad inti Bormlis u tgħidilna ġifieri b'ċertu gburija li inti Bormlis għalkemm ma toqgħodx Bormla. Il-mara tiegħek Giovanna, ħallit nirrakkontaw daqsxejn fuq Giovanna aktar tard, però ejja nkomplu naqra nimxu pass jiena fejn ħadtu dak ir-ritratt. Ħannarek ta' ġek għall-qalbi, imma sfortunatament ma tantx jidher fejn konna, però konna l-Grand Canyon hemm. Eżatt, dak huwa li timxi fuq il-ħġieġ u nimmaġinaw vera. Mela, oli ta' ma nafx kemm il-metru. Għax l-istorja ħelwa ħafna, nixtieq anke nitkellmu fuq l-istorja tiegħek ma' Giovanna, però inti bdejt hawnhekk ilu ħafna snin. Tista' tgħid il-karriera tiegħek inti bdejt hawnhekk. Għalkemm jien niftakrek għax jiena u Renato mhux hawnhekk nafu, Joe Demicoli, Kid Demicoli. Preżentaturi għandna ħafna fuq radio li bdejna Eid Radio li kien il-Reading Foundation Radio, ix vera. Llum għandna lil Annabel, Annabel, Johnny De Giorgio, Charles Field. Daw kollha kienu kollha bdejna fl-istess ftit snin. Flimkien, konna bdejna training tagħna nistgħu ngħidu bdejna hemmhekk. Għalkemm nallaċċa jiena Bolmla bdejt radju propja l-ewwel esperjenza tiegħi kienet fuq Radio Cotton Air f'Bolmla.
U Sensemmija din. dejjem. Sensemmija għandi mistieden ġej li ħajkun magħna Eżatt. il-ġimgħa d-dieħla. U ħadkunu tafu min u fil-fatt ħanaċċenna li li bdejt hemmhekk jiena Radio Kottoner. U ovvjament kont intqajt ma' ħabib tiegħi u kien qalli kont kemm kelli xi 16 naħseb 15-16 aqskar, insomma kelli dak iż-żmien, ġifieri kont għadni mur l-iskola u kien qalli isma' kien jaf li jiena bdej inkanta, insomma, u nħobb il-park u kien qalli inti titħajjar ħaniftħu radju bol mlek u tibda xi ħaġa minn personalitajiet preżentaturi llum ukoll baqgħu għaddejjin bil-karriera tagħhom bħalek Marisa Kid semmejna l-Kid Emikoli u diversi oħrajn li baqgħu għaddejjin bil-karriera tagħhom. U mbagħad fil-waqt li jiena kont għaddej fuq Leader Radio kont bdejt hawnhekk ukoll. U bdejt bil-programmi ta' bil-lejl. Ta' bil-lejl. Tajjeb? Ekku. L-esperienza tiegħek? fl-1995. Li tagħmel programmi bil-lejl, għax ħafna jgħidulek u bil-lejl Mar, tiskanta illum kemm hawn nies il-ġurnata- jisimgħu ir-radju bil-lejl. Illum il-ġurnata nimmissjaħ. Tgħid li tagħmilha naħsibha jekk nagħmilix illa għaliex ovvjament anzi jiena xtaqt inkompli, imma kienu qalu li le foka fuq ta' filgħodu issa u ħallik minn mhux ħallik fis-sens għax billej għandek dak li ħin twil, ovvjament tagħmel il-ġurnata tiegħek. Imbagħad forsi tagħmel dawk is-satej mistrieħ jekk irnexxilek tagħmilhom għax wieħed minn dawk li ma kontx nagħmel dawn is-satej mistrieħ, imma kont nibqa' nqajjem biex ma mmurx norqod u nibqa' rieqed ġieli ġrat xi darba jew tnejn minn jaf kemm kien iċempil li rejgħet soppar di jgħidli fejn qiegħed. U dejjem fit-triq u ngħidlu li kont qiegħed fuq l-imħadda dej bis-60. Imma kien żmien sabiħ ħafna, huwa ħin ħafna sabiħ, ma nafx ġieli x'kellek l-esperjenza inti. Jiena kont nimxi ftit żgħira bil-lejl. Tinqata totalment ma' semmija, mal-mużika, li xorret, fil-ħodu mux l-istess, ma fil-ħodu jkonna riklami, ħabarijiet, allura tieqaf għal ftit, imma matul il-lejl hija xi ħaġa kompletament differenti. Li inti jgħetem tiħu gost bil-mużika li jgħetiddo, ovvjament is-semmija jċemplu, għadhom jċemplu sal-lum ġurnata u jien nixtieq nirringrazzja għal dawk il-preżentaturi kollha illi għadhom għaddejjin bil-programmi ta' bil-lejl u nintaqa' ma' ħafna nies u jgħiduli li jisimgħu il dak u jisimgħu il-ieħor matul il-lejl. U jċemplu, jkunu ta' kumpanija u ta' wensa għal dawk li forsi jkunu waħedhom hemm. L-oħra min ikun ġej mix-xogħol, min forsi kif qedna ma jkunx jista' jorqod, min ma jorqodx. Insomma, kienu programmi sbieħ ħafna. Mela. U għalkemm nara diffiċli biex nidderika ftit ħin matul il-lejl issa, però ma ngħidx li ma nerġax immur għal dak il-ħin, pereżempju nagħmel xi programm. Prosit. Nduru daqsxejn mill-karriera tiegħek bħala preżentatur jiena u Renato produċejna dak kien żmien. Program li kien mar tajjeb immense fuq One, si żewġ xjufilu konna anka morna saqalija intervistaw il-Carmen Sherry u diversi kantanti li kienu anka per eżempju intervistajna konna kantant li ġini reċentement u ġvera. Edwin Gallia, ġifiri jina daw kunet tibqalek daw il-memori li tolħu. Ħatta du semmijom li daw il-programmi, ma il-Dorin Gallia, Edwin Gallia, ma ta' morna saqalija kif Morna Sarija Renato, Mary Rose Mallija. Naraw dar ritrat. Inti u koll dal-aħħar u koll fl-imkien ma' Alex Grek u anka bħalek personalment. Imma qed taħdmu dawn il-festi u dawn il-kunċerti. Kunċerti, dan huwa kunċert partikolari. Ħaġa vera sabiħa, tiskanta niskemm jikkom. Minn sena l sena jibqa' annwali bħal mandi affarijiet oħra, ngħidlek il-verità, iddedikajt ħajti għar-radju, naqqast ħafna minn dawn l-affarijiet. Però mbagħad ikun hemm dawk l-okkażjonijiet illi inti tgħid minn sena l sena tittamilhom. Bħal din ma' Alex Grek u din is-sena wkoll kellna lil DJ Su magħna fejn hija attività li ssir il-Fundazzjoni Inspire, fil-fatt kellna maratona ftit tal-żmien ilu. U nieħu gost naħdimha ma' Alex Grek, ħabib tagħna, kollega tagħna, u fl-istess ħin ukoll hemm mara. Ikun hemm eluf ta' nies li jieħdu gost magħna u din is-sena pereżempju kellna tribute band tribute duo tal-Modern Talking. Ħaniżvela xi ħaġa mhux ħantikom id-data u laqas ħantikom il-lokazzjoni għax ma nistax għalissa, però jiena qed ngħidilkom illi lejn tmim dan ix-xahar ta' Settembru bidu Ottubru ser ikun attività fejn se nerġgħu naraw lir-Reflex u lir-Renato flimkien. Però ħantukom informazzjoni aktar qudiem tajjeb, ħadd tkun serata con i fiocchi kif jgħidu bit-Taljan. Mela taġba għandna ħin, ħanaddi ftit għal xi ħaġa li hija interessanti ħafna.
Jiena Renato huwa mhux biss kollega, ma huwa ħabib tal-qalb tiegħi u sija il-mara tiegħu Giovanna, illi Giovanna tafuha wkoll bħala l-persuna li anka għandha rwol importanti fl-Inspire, però Giovanna u Renato għamlu xi ħaġa li ftit għamluha. Giovanna u Renato żewġu fuq krus u jien kont parteċipi f'dan il-krus. Apparti il-fatt li jħobbu jsifru avventurużi u nieħu gost magħhom għax vera jagħmlulek holiday sabiħa. L-esperjenza ta' dan il-birek teach, jiġifieri pjanajtuh to the full. Mela, bħalma taf Marisa, kien it-tieni żwieġ tagħna li tnejn. Ġifieri tnejn għandna żewġ titfal kull wieħed, l-manna 4 titfal. U d-deċidejna hija flimkien ma' tfal, konna d-deċidejna isma' wasal iż-żmien li aħna niċċelebraw din l-imħabba li ilha għaddejja xar snin. Issa, din interessanti. Intom poġġejtu bil-qeda mal-4 titfal, sewwa, illum intom 4 għandkom tfal għax ngħid kellha Giovanna u 2 tiegħek. U d-deċidejtu li ħadd iżżewġu għattulhom aħna. Inkomplu. Veru ġbitni. Naqdu din l-imħabba u ġvera. U konna qed niddiskutu ma' tfal, insomma, u il-kbar. Wieħed minnhom, tfel ta' Giovanna għal nisma' ma tagħmlux party kif isiraw Malta, ħafna nies u mbagħad. Għax qed Giovanna kemm titkellem bil-Malti daqsi u daqs Renato u daqs kull Malti ieħor, però hija minn sqallija proprja. Tajjeb. U ħriġna bl-idea li nagħmluh barra minn Malta, bdejna nsemmu xi pajjiżi. Lawn u lemba iddeċidejna insomma fl-aħħar biex naqta l-istorja fil-qasir. Iddeċidejna li mmorru dan l-imbierek cruise u niżżewġu fuq dan il-cruise. Ekku, qed naraw it-tifel tagħkom hemmhekk biċriket hemmhekk. Eżatt, Michele. Michele. U hemmhekk ara Marisa kienet qed kantanna fiċ-ċerimonja fil-fatt grazzi ħafna Marila li kulħadd għadu jgħid li kemm ħadna gost kemm tkanta saqawna ir-ritratt ta' Marisa waqt iċ-ċerimonja u konna minna wkoll imbagħad tiftakar il-xemx li bta bit-Taljan. Araw xi ġmiel ta' ritratti ħarġu għax kultant tibda tgħid tfittex il-location. Imma kien vera tiġbellezza il-kru, il-kaptan, kulħadd ġibet ħabel wieħed magħna ġifieri stessewna l-ħelu l-tapit il-fjuri kollox. Kollox. Kien kollox. Uniku. U li xtaqt ngħid huwa li meta ħsibna insomma li mmorru niżżewġu fuq damlu kollu. Illi aħna konna deċidejna mmorru cruise u nieħdu lill-ommi, lill-oħti, ovvjament il-familja ta' Giovanna, lill-omma u forsi xi ħadd mit-sijiet tagħha jitħajjar. U minn whatever 6 jew 10 kemm beħsibna nkunu. Spiċċajna private nies. Spiċċajna private nies. Konna xi 35, naħseb konna fuq minn 35. Fil-fatt tal-krus stess għalunna qatt ma kellna tiġi daqshekk kbir, b'nies daqshekk fil-ċelebrazzjoni ta' Issa kemm ilu dal-waqt ħajlaq sena. Ħajlaq sena f'Ottubru ġej fid-29. Issa jekk trid. Se nerġu nagħmlu xi ħaġa simili tal-anniversarju u ġejja magħna. Jinodduni magħkom dejjem għax vera nieħu gost. Renato, għażalna biex intemmu din l-intervista. Jiena ngħidlek proset anke tal-mod serju kemm verament tiddedika ħin mhux għall-programmi tiegħek biss, imma tidħol fid-dettall ta' kollox. Anka sempliċement promo jew xi ħaġa li hija tal-istazzjon. Inti tidħol fid-dettall, ġifieri jkun hemm differenza totali meta oġġett isir kif suppost, oġġett isir bir-reqqa. U jiena ngħidlek proset għax vera tiddedika forsi tgħid domt ftit iktar biex għamiltu, imma tir-riżultat ikun. Jiena ngħid illum il-ġurnata ngħid li jiena fortunat li sibt ix-xogħol tiegħi il-hobby tiegħi. Illa għaliex minn dejjem kont inħobbhom dal-affarijiet. U l-lum il-ġurnata nġi għaxħol nġi għal-qalbi jett namel xaħġa li jiena nħobb namel. U ovvjament mbagħad jirrifletti anki f'dak li tagħmel. Nixtieq nirringrazzja l-kollegi kollha lilek Marisa u lill-kap tal-programmi tar-radju lil Clint u lil Biżomm naqra ġi qabżitilna. Minuta waħda, intom tiftakruh meta kien ġi Fiorello. Fil-fatt Beppe Fiorello ħoħda. Imma hemmhekk konti meta inti għax qed narak bit-toppu bħal u hekk. Proprjament kien jogħġobni ħafna l-futboler Biagio. Roberto Baggio. U kont inżomm it-toppu. Nisimgħu biċċa, Antonella Lija kemm ilha ma tidher. Non ho altro che te. Forse l'amore e le rose non si usano più, ma questi
1995 kienet l-istess sena li bdejt dak iż-żmien Super One Radio. Incredibli. Kien esperienza sabiħa, ħafna. Dibat tissemma, x'kien jismu l-program propjament? Kanta karaoke, xi ħaġa karaoke, u ma jidhom karaoke Italjani jew. Karaoke, nsejġ kien jismu eżatt. Però dak kien konna għawdex niftakar u kien ġi Flok Fiorello, kien ġi Beppe Fiorello, showman ieħor bravissimo. Attur bravissimo l-lum U Antonella, insomma. Kien ma ħassejtek hekk, hux vera proud, kien xi moment li wieħed janka jibqa' jiftakar. Renato, grazzi ħafna. Grazzi lilek, Marisa. Nibqa' narak u nibqa' nħeġġek biex tibqa' anka tagħtina dawk il-programmi sbieħ u biex iżommu f'moħħkom li wara dawn il-produzzjonijiet tal-programmi ikun hemm nies illi forsi ma tantx jidhru l-istess ngħid tal-programm komplimenti. Aħna għandna tim sħiħ ta' nies jibda mill-camera persons, il-diretturi, il-producers tal-programm, sound engineers, tekniċi, presentation officers, id-direzzjoni tal-istazzjon li tagħti fiduċja li dawn il-producers biex jitellaw dan il-programmi kieku mingħajrhom ma jsir xejn. Nista' nassigurakom intom taraw lilna ma wara programmi hemm ħafna nies. Dalodu grazzi kbira lil Joseph, il-kollega tagħna tekniku għaliex kellna problema kbira wieħed mill-istudju stana waqaf kompletament. Imma ħafna mis-semmi qas indunaw. Illa li xbilħila taħħom ovvjament libna f-studio jħor u ġarranġaħ. Grazzi li kollegi kolla u grazzi li telespettaturi li semmija li seguna. Grazzi Renato, grazzi ħad gost li anka nitkellmu ftit fil-program komplimenti u bqatina programmi verament sbieħ. Mela, ser imorru għal Hemper, ħanrukom il-Hemper, nerġaw u nurukom u koll kif intom tistaw tipparteċipaw u mbagħad bil-mod il-mod nikkonkludu l-program komplimenti. Għamil like u follow il-paġna ta'